Għalkemm tkun taf li l-mewt qiegħda wara l-bieb, l-om qatt ma tista' taċċetta li titfen lil uliedha. Din hija realtà kiefra li għexet Grace Borch fl-aħħar xhur. Om ta' 70 sena li ma beżgħetx itterraq wara binta fid-tbatija. B'qalb minfuda b'sejf in-niket wara t-telfa ta' binta Sara fl-omor ta' 41 sena, Grace laqetna f'dara f'Ħattart fejn illum qed trabbi li 3 neputijiet weħeda. Tispjega kif kollox beda 16-il sena ilu, meta binta li qatet ħajjita taħdem fi sptarijiet differenti bħala nursing aid għaltila li għandha wġieħ f'dara. Marret għand tabib u bata għal MRI. Għamilna appuntament Mater Dei u kienet batet għalina u morna u ħadetila l-X-ray ta' dara b'kollox u għaltila jekk ikun hemm xi ħaġa f'jumejn inċemplulek. F'jumejn vera ċemplu. Lil Sara sabula tumur kbir fix-xewka ta' dara u fi żmien ġimgħa operawha u neħħewula. Ftit snin wara ħarġilha għat-tieni għat-tielet u għar-raba darba. Sentejn ilu, meta Sara spiċċat f'siġġu tar-roti, għalula li ma setgħux joperawha f'Malta u marret għall-kura fl-Ingilterra. Jiem wara li ġiet lura, Grace bi preċiżjoni tiftakar dak li ġara fit-3 ta' Awwissu, meta saret taf li tumur infirex fil-fwitt u fil-pulmun. Għalt li tfalqa muħattila le, kienu Awwissu ġivi ma kellhom skola. Għalt li mela għamettini t-tebu l-pinnoli. Għalt li u lest il-basket għall-isptar. Telaġi, għalt li saqajja għas nistanċaqluqom. Ambulanza ħadita l-isptar Mater Dei u minn dakinhar sal-5 ta' Novembru, il-jum li ħadet l-aħħar nifsijiet ta' ħajjita ma ħarġitx. Kienu xi 10 eskort jew 11 eskort meta n-nifs beda jonqos. Nifs beda jonqos. U kienu Benjamin nara jiena żammejt il-idek għax in-ners għaltinna żommu l-ida ħadd tkun taf. U Benjamin il-tinna. U n-nifs jonqos. U ċemplu l-loħti, ċemplu u tfal toħti ġew kollha. U kienu xissa tenni eskwart meta ħallina. Ħajjed Grace inqalbet ta' taħt fuq mhux biss għax esperjenzat l-ġieħ ta' li rat lil binta tħalli din id-dinja, iżda kellha tgħaddi wkoll l-aħbar lin-neputijiet. Meta beda jinferex, qedtilhom issa l-mammi mhix għall-magħna. Allura ma kont qedtilhom xejn. Imma meta qalt li jistess ma ġan ferex ġol Bormon u ġan ferex ġol fwiet. Għettela issa tibżax imbaldaw ġejtu mill-ewwel għettilhom. Għettilhom, unka t-tifel kan għalli aħjarax mis-sed bati iżjed, għax batiet. Ħafna batiet. Rebecca, il-kbira ta' Sara ta' 15-il sena, femet u spjegat lil huwa ta' 14. Iżda iċkejken ta' 6 snin għadu sal-lum jistaqsi meta ommu ġejja lura d-dar. Alla volja ma mimiex għada ma nimma l-ħajja b'xi matris kompli. Kwarati kollu. F'dan il-baħar tamrar, Grace qalet li bħal binta għandha kuraġġ ta' sur, kif trid tibqa' dejja minħabba 3 ġojjelli li ħallit warajha. Il-kuraġġ tittamlu. Għax la ma tkunx ħatibqa' miegħek, il-kuraġġ tagħmlu. U ngħix għalihom. Għax qabel ma norqod, ngħidilha. Idlob għalija. Ħallit Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.